Id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei issu huwa mammar b'CT scanner ġdid u tal-aħħar teknoloġija b'investiment ta' €1,100,000. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dipartiment tal-Emerġenza hekk kif ġie inawgurat. Id-Deputat Prim Ministru sostna l-importanza ta' dan l-apparat li mhux biss se jkompli jżid mal-kapaċità tal-Isptar Mater Dei li jwettaq CT scans fuq il-pazjenti li għandhom bżonn, iżda wkoll li jżid mal-effiċjenza tal-isptar f'dan il-qasam. Fil-fatt id-Deputat Prim Ministru rrimarka dwar iż-żieda domanda ta' dawn it-tip ta' bżonnijiet mill-qasam ta' radioloġija fl-aħħar 10 snin u bekk l-importanza ta' aktar investiment fil-qasam. Fl-2013, per eżempju, konna nagħmlu 27,000 CT scan. Is-sena li għaddiet aktar minn irdoppjajna dak l-ammont, 55,000 minn 27,000 fil-2013 għal 55,000 CT scan is-sena li għaddiet. L-MRIs l-istess, anzi kważi żidna berba darbiet. Minn 10,000 li konna nagħmlu MRI fl-2013, is-sena li għaddiet għamilna 38,000. Min-naħa tiegħu id-Direttur Mediku tal-Isptar Mater Dei Sur Joseph De Bono sostna li s-CT scanner fid-Dipartiment tal-Emerġenza se jnaqqas il-bżonn li l-pazjenti li jkunu rikoverati fl-istess dipartiment ikollhom jitilgħu fid-Dipartiment tar-Radjoloġija biex isirilhom is-CT scan neċessarju. Il-ħin li jieħu biex jieħu CT scan huwa qasir ħafna, jista' jsir kwalunkwe CT scan u intervent fuqu. U il-fatt li qiegħed viċin bibma l-emerġenza fejn pazjent li jkun ħażin, ikun jista' jinġibaw minn ma tneħħilu l-osservanza li jkun hemm fl-emerġenza huwa ta' vantaġġ kliniku qawwi.